Stħarriġ ikkummissjonat mill-Gazzetta it-Torċa u ppubblikat juri li d-distak bejn iż-żewġ partiti naqas meta mqabbel mal-aħħar stħarriġ ikkommissjonat mill-istess Gazzetta f'Novembru li għadda. L-istħarriġ li sar bejn it-12 u l-20 ta' frar juri li minn meta mqabbel mal-istħarriġ li sar f'Novembru li għadda, il-Partit Nazzjonalista naqqas id-distak b'10.7%. Kontrarju għal dak li sar fi stħarriġ ta' qabel, l-istħarriġ ippubblika persentaġġi biss u mhux ċifri sħaħ. Barra minn hekk it-tqabbil mhux qed isir mal-aħħar darba li sar l-istħarriġ iżda mal-elezzjoni ġenerali li għaddiet. L-istħarriġ ta' t-Torċa jikkompara tajjeb ma' dak li ppubblikat il-Gazzetta Malta Today fil-bidu ta' dan ix-xahar illi kien wara li Joseph Muscat naqqas il-fiduċja b'9.4% fil-waqt li Adrian Delija żied 8.4% fil-fiduċja li jgawdi mal-votanti. It-tmexxija l-ġdida tal-Partit Nazzjonalista daħlet f'posta fis-27 ta' Novembru u minn dak iż-żmien bdiet il-ħidma biex jerġa' jikseb il-fiduċja tal-poplu Malti. Ħidma li f'dawn l-ewwel xarejn jidher li bdiet tissarraf f'distakk imnaqqas meta mqabbel ma' Novembru li għadda. Ir-riżultat tal-istħarriġ jirrifletti wkoll serje ta' suċċessi żgħar li kiseb il-Partit Nazzjonalista fl-aħħar xhur fosthom 1000 tesseraġġ ġdid mill-ħatra ta' Adrian Delija bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. L-aqwa maratona ta' ġbir ta' fondi kemm ilu l-Partit Nazzjonalista fl-oppożizzjoni, rixafil innovattiva ta' Shadow Cabinet u r-rebħa fil-qorti fil-każ tal-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar. Ir-riżultat jirrifletti wkoll il-fatt li l-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija qed jitkellem aktar dwar dak illi qegħdin iħossu n-nies. Kemm l-istħarriġ ta' Malta Today fil-bidu ta' frar kif ukoll dak ta' it-Torċa jindikaw appoġġ żgħir ħafna l-Alternattiva Demokratika fil-waqt li l-partiti l-oħrajn fosthom il-Partit Demokratiku għandhom appoġġ kważi insinifikanti.